Merħba għal programm ieħor hemm miktub programm fejn fih qed nistudjaw x'qal Jaxua f'Mattew kapitlu 24 meta qalilna araw li ma jqarqux bikom. U biex naraw li ma niġux imqarqa Jaxua hawnhekk qed jitkellem fuq il-kelma tal-Alla, qed jitkellmu dejjem fuq il-kelma tal-Alla, u għaldaqstant allura dana qed tixelilna bozza l-isma' fejn tidħol il-kelma tal-Alla nistgħu niġu imqarqa. Waħda mill-armi li tiġi użata fil-knejjes hija biex dak li jkun ma jistudjax għax jekk tistudja tikbellek rasek. Mu veru xejn jekk tistudja ssir taf fil-verità u meta ssir taf fil-verità iċ-ċansu li taqbax tattendi f'dik il-knisja dik il-komunità li inti tattendi fiha x'tibda tinduna illi qed jiġi mwassal erq u nofs verità u allura nofs verità f'dan il-każ nafu li hija gidba. Imma biex inkomplu nitkellmu fuq dan il-programm, infakrukom li qed niddiskutu issa mit-tieni ktieb tal-Kroniki kapitlu 7 vers 14 u qed naraw fejn Salamun ukoll talab lill-Alla l-missier biex idih l-erf tajjeb quddiem biex ikun jista' jmexxi lill-poplu li kien kbir. U għax talbu erfu den Alla taħt ġid għana u glorja. U hawnhekk kedna fejn kultant il-Knisja timmissja l-Knisja tippretka ġid għana u glorja x'Alla ma jridekx fqir u ninsew l-erf quddiem, anzi bħal mettilkom tfittxux l-erf jgħalmu, il-knejjes jgħalmu biex ma nfittxux l-erf inkella tikbrinna rasna u dana mu minnu xejn. U qed naraw li l-erf quddiem li Salamun kien qed ifittex ma kienx xierf tad-dinja ma kien l-erf tal-kelma tal-Alla. Prattikalment Salamun kellu it-tora u kien qed jitlob il-Alla biex permezz tal-Ispiritu Qaddis jgħinu ħalli jkun jista' jidħol joħroġ quddiem il-poplu skont il-kelma tal-Alla, jkollu l-erf tal-kelma tal-Alla. U rajna fi Proverbji kapitlu 4, vers 2 li jgħid għax-jiena tal-im tajjeb nagħtikom għalhekk tinsewx twissijieti. Qed naraw twissijieti u l-mulej hija l-liġi l-istruzzjonijiet tiegħu qed jgħid isma' tinsewx dak li jiena kmandajtkom, tinsewx l-istruzzjonijiet tiegħi, dak huwa l-erf li jrid ikollna, dak huwa d-den illi rridu nitolbu l-Alla biex jiftħilna moħħna u jidaħħilna fih. Għalhekk aħna nidulkom isma' toqgħodu qatt fuq dak li jgħid il-bniedem, tajjeb għax ejja ħa naraw x'hemm miktub, għax hemm insibu id-den u l-erf. Ejja ħa naraw fejn il-Knisja moderna illum titlef il-kelma tal-mulej. U ħanarġu nirriferu għat-tieni ktieb tal-Kroniki kapitlu 7 vers 12 u 14 fejn issa qed naraw il-Alla jirrispondi lil Salamun għat-talba tiegħu diġà qallu tal-inti tlabtni den u erf inħantik ġid għana u glorja li ma bħala li għadħat qablek ma kellu u lanqas ikun hawn min ikollu fuq din l-art sakemm ma jiġix Jaxua tajjeb. Ejja naraw x'kompla rrisponda Alla il-missier lil Salamun. Imbagħad il-mulejder lil Salamun billi qallu jiena smajt it-talba tiegħek. U ħtarta li dan il-post bħala dar għas-sagrifiċċji. Jekk jien nagħlaq is-sema u ma jkunx hemm xita, jekk nordna l-ġradi li jieklu l-art, jekk il-poplu tiegħi nibatlu l-pesta, din hija importanti x'qed jgħid Alla l-missier, jekk il-poplu tiegħi nibatlu l-pesta, u l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina jien nismagħhom mis-sema nafrilhom nobietom u nfejqilhom arthom. Hawnhekk fejn ħafna jimmissjawha. Hawnhekk fejn mhux qed naraw x'qiegħed jiġri. Hawnhekk Alla qed jagħmel kondizzjoni u qed jgħid isma' jekk jiena nibgħat il-pesta fil-każ tal-pandemija li għaddejjem minnha tal-COVID-19. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi bħal mettilkom dan il-programm huwa għal Kristjani tajjeb, mhux qed nitkellmu fuq dawk li ma jemmnux, mhux qed nitkellmu fuq dawk li għandhom twemmin fals
reliġjonijiet ma' għamil bniedem, dawk li jissejħu Kristjani li jagħmlu falla u jħobbu li bnu Jaxua għal stant suppost għax jħobbu li Jaxua jimxu wara l-kmandamenti tiegħu. Imma x'qed naraw li l-poplu ma jagħmilx hekk u allura qed naraw il Alla hekk qed jagħmel kundizzjoni. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jisseħ ism il-Kristjani jieqaf jgħix il-ħajja li qed jgħix, jieqaf jgħix fid-dnub, jieħroġ jerġgħu lura mit-triq il-ħażina, jiena mbagħad nisma' talbhom, nafrilhom u nfejqilhom arthom. Mela x'inhi l-kundizzjoni li Alla qed jagħmel għax anke jekk forsi mhix miktuba li Alla qed jagħmel kundizzjoni imma min irid jistudja u jaqra, qed jara Alla x'qed jgħid, ejja ħanpoġġuha l-istess kliem li qed jgħid Alla l-missier ejja ħannifhmu npoġġuha kif kulħadd jifhimha. Jekk jien nara s-sema u ma jkunx hemm xita, jekk nordna l-ġradi jiklu l-art, jekk il-poplu tiegħi nibatlu l-pesta, fil-qosor jekk il-poplu tiegħi idur lejja u mbagħad jiena nisma' talbhom. Mela l-ewwel irridu nduru lejn Alla l-missier, irridu nifqu ngħixu il-ħajja li qed ngħixu, irridu noħorġu mit-triq il-ħażina. Alla qed jgħidilna meta intom tagħmlu dan, u mbagħad jien nisma' talbkom. U mbagħad jiena nkun nista' infejqilkom artkom. U allura l-mistoqsija toħroġ waħedha, x'irridu nagħmlu biex noħorġu mit-triq il-ħażina? X'qed nagħmlu ħażin? U hemm affarijiet li ħafna Kristjani qed jagħmlu ħażin. U l-mexxejja r-rajja spiritwali tagħhom mhux qed ituhom iċ-ċans iduru lura lejn Alla, ma qed ikomplu jmexxuhom fil-għama, qed ikomplu jmexxuhom fil-viżjoni tagħhom u l-viżjoni tagħhom se nitkellmu fuqha wkoll għaliex kollox jorbot ma' dan is-suġġett. Jekk aħna nibqgħu nimxu wara l-viżjoni li għandhom ir-rajja spiritwali tal-knejjes, qatt ma ħanaslu biex nimxu wara Alla. Fej insibu risposta għal din mistoqsija, x'irridu nagħmlu biex induru lejn Alla? X'irridu nagħmlu biex noħorġu mit-triq il-ħażina u nibdew nimxu kif Alla jrid? U l-mistoqsija, it-tweġiba għal din il-mistoqsija wkoll se nsibuha fl-istorja ta' Salamun. U ħansibuha din id-darba fit-tieni ktieb tal-Kroniki kapitlu 2 vers 4. U hawnhekk qed naraw li Salamun bagħat messaġġ lil Ħuram li kien ir-re ta' Tir. U Salamun hawnhekk bagħatlu messaġġ. U jaqra hekk ara t-tieni Kroniki kapitlu 2 vers 4. Imbagħad Salamun bagħat jgħid lil Ħuram sultan ta' Tir. Bħalma għamilt ma' David missieri u batlu ċ-ċetru biex jibni dar għalih biex jammar fiha, għamel hekk issa ma' ibnu. Jien se nibni t-tempju lill-isem il-mulej Alla tiegħi biex nikkonsagrah lilu, biex naħraq qudiemu l-inċens tal-ħwawar ifuħu, biex inqiegħed il-ħobż tal-preżenza għal dejjem, biex nofri s-sagrifiċċji tal-ħruq fil-għodu fil-għaxija, is-soqgħodu attenti għal se jgħid. Fis-sibtijiet u fl-ewwel tax-xahar u fil-festi tal-mulej Alla tagħna. Kif inhu ordnat l-Iżrael għal dejjem. Mela, nibdew issa niddiskutu dana il-messaġġ li Salamun bagħat il-Ħuram nibdew minn wara. Kif spiċċajna, kif inhu ordnat lill-Iżrael għal dejjem. Mela diġà qed naraw illi Alla ordna lill-Iżrael jagħmel xi ħaġa għal dejjem. U jekk Alla ordna xi ħaġa għal dejjem ma nbidlet qatt. Għada hemm sal-lum. Jekk aħna nistgħu nagħmluha, irridu nagħmluha. U x'inhuma l-affarijiet illi Alla ordna lill-Iżrael biex jagħmel għal dejjem. U rajna x'qal Salamun qallu biex nagħmel is-sagrifiċċji fil-għodu fil-għaxija fis-sibtijiet
għax il-jum tas-sibt kien għadu u jieqpa' qaddis, jiena nixtieq il xi ħadd jurini fil-Bibja fejn hemm miktub li aħna illum m'għadniex inżommu l-jum tas-sibt qaddis. Toqgħodux iġġibu l-iskritturi differenti, toqgħodux tgħidu li x'qal dak u x'qal ieħor u tippruvaw idduru magħha biex lili tgħiduli l-viżjoni tagħkom, lili orini iswed fuq l-abjad fejn hemm miktub illi l-jum tas-sibt m'għadux qaddis. Għaliex għax x'inhu ħamli fuq l-iswed fuq l-abjad. F'Esod 20, vers 8 fejn hemm miktub ftakar biex il-jum tas-sibt żommu qaddis. Miktuba iswed fuq l-abjad. Mhux bad skrittura qatt tindur magħha biex ara s-sibt irdu nżommu qaddis. Le, hija kmandament hemm taqrah. Issa jiena nixtieq insib il xi ħadd illi jgħid li ara hawnhekk hawn miktub li llum m'għadniex inżommu aktar is-sibt. Naf li mintom x'assibuha. Din hija xi ħaġa li tellajna fuq il-website tagħna messianicmalta.org ormai issa 5 snin ilu u ħadd għadu ma ġie b'xi risposta. F'5 snin ħadd ma ġie itina risposta ovvja għaliex għax ħadd ma sab it-tweġiba għaliex għax m'hemmx it-tweġiba. Imma qed naraw illi Salamun qallu isma' jibgħat li s-siġar taċ-ċedru ħalli nibni tempju biex fih naħraq filgħodu filgħaxija s-sagrifiċċju fil-jum tas-sibt fl-ewwel tax-xahar għax għal min ma jafx il-poplu tal-Alla huwa ordnat li fl-ewwel tax-xahar jiltaqgħu jiġi jfaħħar il-mulej. Mhux nagħmlu pridka fuq il-fiżjoni tagħna ta'. Mhux nagħmlu pridka biex ngħidu ċ-ċerċ x'għandha bżonn, niġu biex infaħħru l-mulej fl-ewwel tax-xahar bil-kant u bit-talb kollettivament flimkien. Niġu nirringrazzjaw l-Alla li għadda xahar ieħor u li proteġina minn dina il-pandemija li għaddejjem minnha. U meta qed ngħid l-ewwel tax-xahar, mhux qed ngħid l-ewwel tax-xahar kif nafuh aħna fl-ewwel ta' Jannar, l-ewwel ta' Frar, l-ewwel ta' Marzu, ta' qed nitkellmu fuq ix-xhur bibliċi meta jibdew ix-xhur skont il-qamar il-ġdid. Kull meta jkun hemm qamar ġdid jibda xahar ġdid. Ħafna bħalissa jibdu jisimgħu u nimmaġina jkunu qed jitqu b'dak li qed ngħidu, imma jiena nfakkarkom ħbib tiegħi fuq dan il-programm nitkellmu biss x'hemm miktub mhux jgħid is-saċerdot, mhux jgħid l-arċipriet, mhux jgħid ir-raj spiritwali tiegħek, mhux jgħid il-pastor tiegħek, x'hemm miktub. Ejja ħankomplu. Is-sibtijiet l-ewwel tax-xahar u fil-festi tal-mulej. Għaliex għax il-festi tal-mulej is-seba' huma għadna niċċelebrawhom illum. Nerġa' ngħidlek forsi ħafna Kristjani ma jiċċelebrawhomx. Imma aħna ta' Malta Messjanika niċċelebrawhom is-seba' l-huma. Jiena niftakar anke meta kont nattendi fi Knisja Evanġelika jien kien hemm sena partikolari fejn nies iridu jagħmlu l-ikla tal-Għid. U saret l-ikla tal-Għid. Is-sitt festi l-oħra il-Knisja qatt ma saqsit għalihom. Għaliex? X'ġara? Mhux kollha huma kmandament ordnati lill-Iżrael għal dejjem tgħidli ma dak għall-Iżrael. Ma ninsawx bib tiegħi, aħna parti minn Iżrael u l-kmandament il-liġi tal-Alla qiegħda hemm għall-Iżrael u dak li ammar magħha. Għalina, aħna li aħna parti minn spiritwali minn Iżrael, aħna illi ngħidu li aħna imlaqma ġewwa Iżrael, bħal Iżrael irridu nimxu ma' dawn il-kmandamenti. L-istess bħalma għamlet Rut li ma kinitx Iżraelita. Imma meta żżewġet il-Boaz, l-istess bħal Boaz kienet iżżomm il-festi tal-mulej, kienet iżżomm is-sibt qaddis, kienet tiġi tfaħħar il-mulej mal-kongregazzjoni kull l-ewwel qamar ġdid u hekk irridu nagħmlu aħna. Sibtijiet l-ewwel tax-xahar u l-festi. Tgħidli mela dawn għadhom jgħoddu wkoll għalina? X'taħseb intom li qed jgħid Alla lil Salamun meta qallu jekk il-poplu tiegħi li fuq il-sejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex lil wiċċi u jerġgħu lura mit-triqat ħżiena, ejja ħankisruh dan il-vers biċċa biċċa ħanaraw. Ejja ħanaraw. Mela s'issa qed ngħidu lis-sibtijiet l-ewwel tax-xahar il-festi tal-mulej
huma ordnati għal Iżrael għal dejjem. Qed ngħidu l-Alla għal nisma' titu toħorġu mit-triq il-ħażina u dduru lura lejha. U qed ngħidu x'irri jridu nagħmlu biex induru lura lejn Alla. Ejja ħankissru dan il-vers u naraw x'taħsbu intom li tfisser x'jiġifieri il-poplu tiegħi li fuqu jissejjaħ ismi. Xi jfisser, x'in ir-responsabilità li inti qiegħed iġġorr l-isem ta' Alla. Tafu li din hija responsabilità, meta aħna ngħidu aħna Kristjani, hija responsabilità. Jiena naf ħafna Kristjani. Jew ħanejdu, jiena naf ħafna nies li jsejħu lilhom infushom Kristjani u jgħixu fid-dnub. U dawk qed jużaw l-isem ta' Alla ħażin. Dawk diġà qed jiksru l-kmandament issemmix isem ta' Alla fil-batal, diġà qed jiksru dak il-kmandament. Il-għaliex waqt li aħna qed ngħidu li aħna Kristjani, ma min-naħa l-oħra nagħmlu dak li joġob lilna u mhux dak li qed jgħidilna Alla biex nagħmlu. Għalhekk Alla qed jgħid isma' jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejħ ismi, dawk li jsejħu lilhom infushom Kristjani, jekk jerġgħu lura mit-triqat il-ħżiena u triqat il-ħżiena issa naħseb kollha tafu x'qed nirreferu. Aħna li ngħixu f'dinja id-dinja aħna li qed nagħmluha ma' nies li huma pagani mdawrin bil-paganiżmu, mdawrin b'reliġjonijiet folos, imma nażlu pereżempju li niċċelebraw il-festi ta' dawk il-knejjes, pereżempju festi li ħolqot il-Knisja Rumana Kattolika, illi ħafna knejjes evanġeliċi jippritkaw li hija Knisja pagana, illi hija Knisja li twemmin tagħha magħmul ġewwa l-infern, hawn ħafna li jgħalmu hekk, imma huma l-istess festi tal-Knisja Rumana Kattolika li dawn l-istess nies jiċċelebraw fil-knejjes tagħhom. U minn dak qed jgħidilna biex induru l-mulej. Mulej qed nisma' duru lura minn traqatkom. Intom li fuqkom jissejjaħ ismi. Ibdew iċċelebraw il-festi tiegħi, mhux il-festi tal-bniedem. Ibdew iċċelebraw żommu qaddis il-jum tas-Sibt. Mhux bħalma ordnat il-Knisja Rumana Kattolika il-jum tal-Ħadd. U mbagħad segwieta il-Knisja Protestanta. Għax hawnhekk qiegħed fejn ma nistax nifhem mela il-Protestanti protestaw kontra l-Knisja Rumana Kattolika. Ħarġu il-Knisja Protestanta llum saret ukoll il-Knisja Evanġelika, Evanġelika Pentekostali Karizmatika sejħilha li trid, il-Knisja Evanġelika. Iva, Protestant ħarġet mill-Knisja Rumana Kattolika imma xorta baqgħet iżżomm ċertu festi ta' din il-Knisja. Ma nafx jekk ma tħawdek ġdie, ma nafx jista' jħawdek jien. Imma ejja ħankomplu. X'jiġifieri l-poplu tiegħi li fuq issejjaħ ismi. Jekk inti verament inti Kristjan, inti għandek responsabilità. U r-responsabilità li għandek inti huwa li timxi wara l-kmandamenti ta' l-istess Alla li inti tajt li temmen fih. L-10 l-huma, mhux 9, ma ninsawx aħna xar kmandamenti għandna. L-10 l-huma, sena nħeġġiġkom iftħu l-Bibja tagħkom, morru fil-ktieb ta' Esodu kapitlu 20 u tibdew minn vers wieħed hemm l-10 kmandamenti ibniżlin hemmhekk. U għajduli jekk għax hemm xi wieħed minnhom l-ispiċċa hemm xi wieħed mill-ispiċċa minnhom daw jien ma nemminx hekk. Għax qed jgħid hawnhekk illi huma ordnijiet illi Alla ordna lill-Iżrael għal dejjem. Ejja ħankomplu. Xi tfisser li tumilja ruħek? U qed jgħid jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejħ ismi jumilja ruħu. X'jiġifieri tumilja ruħek? Li tumilja ruħek jiġifieri taf li inti żbaljat. Imma tinżel għall-kubtejk quddiem Alla u ċċedi l-iżbal tiegħek u tgħidlu missieraħ filli żbaljajt, kont qed nifhem ħażin, kont qed nagħlem ħażin, ġejt mgħallem ħażin. Imma issa m'għandniex skuża. Issa nafu x'in il-verità. U hawnhekk fejn irridu numiljaw ruħna, u hawnhekk fejn hawn il-problema ta' kburija spiritwali. Naf pastors jien illi marru quddiem il-Knisja tagħhom u qalu isma' aħfrunna konna żbaljati. Xi ħaġa li jiena qed
anke fil-komunità Malta Messjanika u mhux se niddejjaq nagħmilha pubblika hawnhekk fuq dan il-programm. Aħfruli ta' meta biss vista għallimtkom tagħlim qarrieq. Mhux fuq l-internet dejjem wassalt il-verità, imma meta ma kontx fuq l-internet, meta kont nagħllem fil-Knisja partikolari li kont nattendi, aħfruli għax għallimtkom tagħlim illi kien minn għalija li kien tajjeb, imma kien tagħlim qarrieqi. U llum jiena naf x'inhi l-verità u nażel li inwassal il-messaġġ tal-verità. Nomilja ruħi Alla ngħidlu aħfirli tat-tagħlim illi wassalt jekk jista' jkun mulej laqani ma' dawn in-nies ħalli jekk jiena żvijajthom u jiena responsabbli għat-telfin ta' ruhom ikolli l-opportunità illi għall-inqas nippreżentalhom il-verità. U mbagħad jemmnu x'huma jew le dika problema tagħhom għax waħda mill-problemi li nsibu fil-Knies Evanġeliċi meta inti tihom il-verità jgħidulek le jiena l-raj spiritwali tiegħi nemmen. Din hija problema għax il-Bibja ma kitibix ir-raj spiritwali tiegħek. Bibja ma kitibix il-Papa, xi arċipriċ, xi kardinal, xi isqof, xi raj spiritwali, xi pastor, le. Din hija kelma tal-Alla u ħadd m'għandu dritt jawwiġha. U għalhekk irridu numiljaw ruħna ta' kemm għawġnija, ta' kemm wassalna l-messaġġ ħażin, missa lestilna fuq il-verità illi nibdew nimxu insegu lil Alla il-Missier fil-fatt tfisser li tfittex wiċċ Alla u titlob. Din hija xi ħaġa li ftit jaċċettawha, imma jiena ma niddejjaqx ngħidha. Ħafna talb li jsir Aqqas biss joħroġ mis-saqaf tal-knejjes fil-komunità tkun qed titlob. Ngħidha bir-responsabilità kollha għaliex hemm vers partikolari fil-Bibja, hemm vers partikolari fil-ktib tal-Proverbi illi jsaħħaħ da l-argument illi qiegħed ngħid jiena. U qed nirreferi għal ktib tal-Proverbi kapitlu 28 vers 9. Illi jaqraw hekk ara, Proverbi 28 vers 9. Min isott widnejh biex ma jismax il-liġi, Alla wkoll jistmell it-talb tiegħu. Jekk inti taqra bil-lingwa oriġinali dik il-kelma liġi hija Tora. Min isott widnejh biex ma jismax it-Tora, Alla wkoll jistmell it-talb tiegħu. Ħarbdew minn hawn, x'jiġifieri jistmell? Jobot. Għas jisimaw, għas jatikasu. Għalhekk għedtilkom hawn ħafna talb jisir fil-knejjes illi għas biss joħroġ mis-saqaf ta' dik il-Knisja jew ta' dik il-komunità. Għaliex? Għaliex dawn huma l-istess komunitajiet, l-istess nies illi jgħidu llum m'għadniex taħt il-liġi, llum m'għandniex għalfejn segwu l-liġi. U Alla qed jgħidilna permezz tal-ktib tal-Proverbi smawni ħanibdew naqrawh kollu. Dal-vers ma jibdix minn is-sott widnejh ta' dal-ktib jibda minn hawn. Proverbi, ġifieri dan huwa proverbju. Dan huwa xi ħaġa jridu nisimgħu u nitalmu minnu. Għalhekk għandna l-proverbi aħna. Proverbi mhux qiegħed jagħmel xi ħadd irid jagħmel xi taqbili jew irid jgħid xi ħaġa, le ma rid iwassal il-messaġġ. U f'dan il-proverbju biex f'dan għal-messaġġ Alla qed jgħidilna min isott widnejh biex ma jismax il-liġi, dik l-istess liġi li ħafna jgħidu m'għadniex taħta u m'għadniex għalfejn nagħmluha u m'għadniex għalfejn insegwuha, Alla wkoll jistmell jobot ma jismax it-talb tiegħu. Dana minn dak illi nista' nifhem jiena jekk il-Malti huwa ċar, għallaqas naf li qed naqra Malti ċar, milli nista' nifhem jiena min ma jimxix mal-liġi tal-Alla, Alla ma jismax it-talb tiegħu. Mela meta Alla qed jgħidilna jekk il-poplu tiegħi li fuq is-sejjaħ ismi jumilja ruħu jdur mit-triq il-ħażina u jitlob, qed tisimgħu għall-kondizzjoni ħbib tiegħi. Qabel titlob tiddur mit-triq il-ħażina. Inut li qed titlob jekk inti għadek is-sabbat saqajk u twebbes rasek u tajt le,
għaliex issa m'għadniex taħt il-liġi. Alla mhux jisma' it-talb tiegħek. Fuq kollox, xi tfisser li terġa' lura mit-triqat il-ħżiena? X'jiġifieri terġa' lura mit-triqat il-ħżiena? U l-risposta anke għal din il-mistoqsija insibuha fil-ktieb tat-tieni Kronaki f'kapitlu 7 versi din id-darba 17 sa 20. Ejja ħalli naqraw dawn il-vrus. U issa, jekk inti timxi fil-preżenza tiegħi bħalma mexa David missierek mela hawnhekk diġà nafu li Alla qed ikellem il-Salamun u qed jgħidlu jekk inti timxi fil-preżenza tiegħi bħalma mexa David missierek u tagħmel kull mort ngħidlek. Tħares il-liġijiet u d-digriti tiegħi. Jien insaħħaħ it-tron tas-sarkna tiegħek bħalma intrabat li nagħmel ma' David missierek u għatlu. Qatt ma jonqos minn nislek min isalta fuq Iżrael. Imma jekk intom terġgħu lura u tħallu ismawha, imma jekk intom terġgħu lura u tħallu l-liġijiet u l-ordnijiet tiegħi li jien qedtilkom qudiemkom u tmorru wara alla toħra taqduhom u tadurwahom, jien neqritkom mill-art tiegħi li jiena tajtkom. U dan it-tempju ma ninsewx il-Salmun kien binilu tempju li Alla qed jaċċettah bħala l-post fejn se jemmar fih. Imma nax qed jgħidu jekk intom ma teqgħux timxu wara t-Torà, jekk intom ma teqgħux timxu wara l-istruzzjonijiet tiegħi, jekk intom ma teqgħux iżommu l-praċetti tiegħi u l-festi tiegħi. U dan it-tempju li nikkonsagrajt għal-ismi narmih minn qudiemi u nġibu fil-sien in-nies u jaqa' żebblieħ fost il-ġnus kollha. Ejja ħalli nibdu naraw Alla x'qed jgħid f'dawn l-4 vrus, għax huma 4 vrus importanti ħafna ħabib tiegħi. Importanti ħafna speċjalment jekk intom ma tafux l-istorja ta' min aħna u fejn qegħdin illum, importanti tkunu tafhom dal-affarijiet għaliex qed ngħaddu minn dak li Alla qalli se jagħmel lit-tempju tiegħu bħalissa. Ejja nibdew nitkellmu biċċa biċċa. Hawnhekk Alla qed naraw jitkellem fuq David missier Salamun. Qallu jekk tagħmel bħalma għamel missierek, allura aħna rridu naraw x'għamel David. X'għamel David li aħna rridu nagħmlu. Prattikalment kull ma għamel David huwa obda l-istatuti, obda l-kmandamenti, obda l-liġi, obda it-Tora ta' Alla l-missier. U dak li aħna rridu nagħmlu. David għalhekk Alla jħobbu. Għalhekk David kellu qalbu għall-mulej, kelma tidilna David kellu qalbu għall-mulej. Għamel żbalji u mela ma min żbalji David mela xi ħadd li ma jiżbaljax. Imma kellu qalbu għall-mulej kien jindem. Jekk kien iżomm, jekk qatel biħsieb biskop darba mela nidem ma reġax għamela. Jekk forsi kiser xi darba s-sibt, nidem ma reġax kisru. Dawn huma l-affarijiet li rridu nagħmlu aħna ħbib tiegħi. Alla mhux qed jgħidilna biex nitolbuh. Alla mhux qed jgħidilna li ser jaħfrilna. Alla mhux qed jgħidilna li ser jippermetti li aħna nissejħu bismu. Jekk l-ewwel mhux ser nibdew nimxu fi traqatu. Biex aħna nissejħu b'isem Alla rridu l-ewwel nimxu fi traqatu. Ma jfissirx li għax inti Kristjan Alla qed jarak Kristjan. Ma jfissirx li għax inti tgħid li int kredent Alla qed jgħid li int kredent. Fiex il-mixja tiegħek, qed timxi mal-liġi ta' Alla, qed timxi mat-Torà ta' Alla. Għax jekk m'intix tagħmel hekk, inti ma Alla mhux qed jarak Kristjan. Alla mhux qed jarak bħala kredent. Il-Kristjan jimxi wara Kristu u Kristu kien jimxi wara l-liġi. Għalhekk Kristu qalilna ejjew warajja, erfgħu salibkom mhux biex naraw bħalma jagħmlu ħafna iduru bis-salib fuq spallejhom ta' kemm fil-Knisja Rumana Kattolika u anke dik Evanġelika ta' ġifieri.
jeżistu dal-affarijiet, nies iduru mad-dinja bis-salib fuq spallihom. Mhux għal dak is-salib kien qed jgħidilna Għexwa, jekk dawn nies qed jifhmu hekk, għadhom aqqas bdew jifhmu x'hemm miktub fil-kelma t'Alla. Elfa salibek. Ara x'qed tagħmel ħażin, indem u wejja dur bit-triq il-ħażina tiegħek ħalli bissa Alla jkun jista' jisma' t-talb tiegħek. Kieku verament nagħmlu hekk niġu kollha flimkien. Alla jisma' t-talb tagħna u jfejjaq dan il-pajjiż. Kieku verament il-Kristjani kollha li hawn fid-dinja iduru mit-triq il-ħażina li qegħdin fiha. Għaliex qed ngħid triq ħażina għax jekk daw il-ħafna Kristjani li jgħidu li m'għandniex taħt il-liġi iva qegħdin fi triq il-ħażina. U huwa minn hemmhekk li rridu nduru biex Alla jkun jista' jfejqilna artna, għalhekk artna mhijiex infejqa. Għalhekk darba niftakar jiena kont qiegħed niekol ma' praise and worship rinomat mad-dinja kollha, praise and worship leader rinomat mad-dinja kollha, u waqt li kell poġġa l-mistoqsija il għaliex m'għadniex naraw il-mirakli li kienet tara l-Ol Knisja. Il-mistoqsija, ir-risposta hija sempliċi. Jiena provajt nitfakka fuq il-mejl imma ma rridux jisimgħuha. Ir-risposta hija sempliċi. Ejja nduru mit-triq il-ħażina, ejja nibdew nimxu mal-liġi t'Alla, ejja nibdew nżommu s-sibtiet għad-dis, ejja nibdew nżommu l-festi tal-mulej, ejja naraw li ma niklux l-laħam li huwa maħmuġ u mhuwiex ikel għalina, ejja ħalli nibdew niltaqgħu nitolbu u nfaħru l-mulej kull qamar ġdid kull xahar. U mbagħad il-mulej ikun jista' jisma' talbna. Nerġa' ngħid, Alla mhux qed jgħidilna biex nitolbuh, Alla mhux qed jgħidilna li ser jaħfrilna, Alla mhux qed jgħidilna li se nissejħu b'ismu jekk l-ewwel ma nimxux wara il-kmandamenti tiegħu. Din hija xi ħaġa kbira, din hija xi ħaġa li rridu nagħmlu. U mbagħad ikun jista' jisma' it-talb tagħna, jaħfrilna u jfejqilna artna. Se nerġa' nirrepetih. Naf illi ħafna ma ħadux pjaċir jisimgħu dan għall-proverbju, imma bil-forsi kolli nerġa' ngħidu proverbju 28 vers 9. Min isott widnejh biex ma jismax il-liġi, Alla wkoll jistmel it-talb tiegħu. Kif spiċċa vers 20 tat-tieni Kroniki, kapitlu 7, tiftakru t-tieni biċċa tal-vers kif kienet u dan it-tempju li jien ikkonsagrajt tal-ismi narmih minn qudiemi u nġibu fil-sin in-nies u jaqa' għaż-żeblieħ fost il-ġnus kollha. Żamma din il-weda Alla il-Missier u żgur li żamma. Fl-opinjoni tiegħi s'issa żamma 3 darbiet. Ejja ngħidilkom fejn. Mhux Alla kien li ippermetta li meta l-Asserjani attakkaw l-Iżrael u ħadu lill-tribu ta' Ġuda ġewwa l-Babilonja u l-10 tribujiet l-oħra ferxuhom mad-dinja kollha. Mhux Alla kien li ippermetta li l-Asserjani jiddistruttaw, ikkissru it-tempju u ma jibqax aktar jiffunzjona. Din hija dan huma affarijiet li aħna naqrawhom bħala stejjer fil-Bibja. Ma dawn huma affarijiet fejn Alla qed iwettaq il-profezija li jkun qal. U qal ismek il-poplu tiegħi jibda jador Alla tfarozz, ikkissru dat-tempju jien u hekk għamel. Għalhekk it-tribu ta' Ġuda flimkien ma' tribu ta' Benjamin ittieħdu ġewwa Babilonja u l-10 tribujiet l-oħra tferxu mad-dinja kollha għaliex għax kienu qed jaduraw Allat ħżiena. Fil-każ ta' tribu ta' Ġuda u ta' Benjamin, anke meta kienu qegħdin f'Babilonja baqgħu xorta isegwu l-liġi. Tajjeb, illa li xem storja tgħid li allura daw jekk kif ittieħdu f'Babilonja x'kienu qed jidaraw Alla tfolozz ma f'Babilonja kienu qed jimxu mal-liġi. Prattikament kienu n-nies illi tħaltu magħhom mill-10 tribujiet illi ġabu magħhom tradizzjonijiet pagani u daw it-tradizzjonijiet pagani bdew bil-mod jinfiltraw fit-tribu ta' Ġuda u ta' Benjamin. U għalhekk Alla rrabja, u għalhekk ħadhom għall-eżilju ġewwa Babilonja, imma nafu illi wara 70 sena
ġabhom lura. Mbagħad hemm l-10 tribujiet l-oħra li għadhom inferxa mad-dinja kollha. Sallum illum nafu li dak l-eżilju spiċċa ormai għandna tagħlim interessanti morru isimuh li jitkellem fuq l-eżilju li l-poplu tagħna għadda minnu għal 2730 sena u li issa waqaf dak l-eżilju u Alla qed isejjaħ il-poplu lura lej l-arti mweda, l-arti mweda spiritwali. Qed jerġa' jsejjaħ il-daw in-nies li kienu parti minn Iżrael. Ġew infarxa mad-dinja kollha, Alla llum qed jgħidulhom isma' bħal Liben il-ħali, ejjew lura. Liben il-ħali lilna jirrappreżenta l-10 tribujiet infarxin mad-dinja kollha. Dak kien l-ewwel tempju. U mbagħad ngħaddu għat-tieni tempju. Ma kienx Alla li ppermetta li r-Rumani fis-sena 70 mit-twelid ta' Kristu jiġu Ġerusalem u jkissru t-tempju b'tali mod li ma kienx fadal ġebla waħda fuq oħra. Mhux Alla permetta għaliex l-istess għax ma ridux jafu biben Alla. Ma ridux jaċċettaw il-Jaxwa bħala il-Messija. U rridu jibqgħu jaduraw kif joġob lilhom u mhux kif irid Alla. Hemm ħafna stejjer fuq x'ġara f'dana it-tempju x'ġara kif kienu jisibu l-xema mitfija għal xejn kienu jagħmlu l-żejt, kif kienu jisibu l-bib miftuħ għal folja jalquh. Il-messaġġ li Alla beda jagħti għalkemm mhumiex stejjer fil-Bibja tagħna daw ma huma studji kbar immensi sbieħ. Il-messaġġ ta' Alla ma ħaduhx. U għaldaqstant Alla qal ma tidux tisimgħu mela ħalli nkisser dan it-tempju. Dik hija t-tieni darba li kisser dan it-tempju Alla. Meta ġara t-tielet darba? Jiena nemmen li qed tiġri bħalissa. Bħalissa Alla qed jgħid isma'. Intom ma tidux tafu bija, intom ma tidux idduru lura mit-traqat ħżina tagħkom, intom tidu teqgħu tgħixu l-ħajja mal-pagani kif jgħixu l-pagani, tiċċelebraw il-festi li ħolqu l-pagani, imma ma tidux tiċċelebraw il-festi tiegħi, tridu teqgħu xorta tiklu l-laħam li hu maħmud u jiena ma sejjaħtlux ikel jgħid il-mulej. Tidu teqgħu tgħixu hekk. Ħankisser it-tempju tiegħi. U min hu t-tempju tiegħu illum? Mhux aħna, mhux jiena u inti. X'jiġifieri allura l-mulej qed ikissilna? Il-mulej qed iġibna żebblieħ fost il-ġnus kollha. U ħafna jistaqsu, għala fejn hu Alla tagħhom dawn? Kif għadhom qegħdin hawn? Kif għadhom għandhom liġi biex ma jeklux il-majjal u tarhom nar ta' ħadd jagħmlulek xi biċċa majjalata tajba? Jew f'xi barbecue tajjeb fis-sajf jagħmlulek xi majjalata. Kif għadhom daw in-nies qed jiċċelebraw festi pagani bħal mal-Miliet, l-Easter, San Valentinu u ħafna festi oħra li l-Knisja Kattolika ħolqot u l-Knisja Evanġelika kkaxkret magħha. U kif mhumiex jiċċelebraw is-seba' festi li qallhom Alla l-Missier. U għaldaqstant illum huwa t-tempju tal-Alla li huwa aħna illi kif qal Alla qed naqgħu għaż-żebblieħ fost il-ġnus kollha. U ġabna fil-sin in-nies. Ġabna fil-sin il-popli. Imma daw intom ma tidux taraw, ma nix, għax mhux kif għedtilkom fil-bidu, mhux itukom ċans tistudjawhom dal-affarijiet għax jgħidulkom tibrulkom raskom. Rasek ma tikbillekx. Rasek tikbillek jekk tħallija. Il-fatt li inti titgħallem tersa aktar lejn Alla l-Missier. U dak li qed nippruvaw nagħmlu f'dan it-tagħlim aħna qed nippruvaw irresqukom lejn Alla il-Missier. Allum ser nifqgħu f'dan il-programm, fil-programm li jmiss għandna ġi skritturi hawnhekk interessanti naf illi nistgħu nifhmu fuqhom u niddiskutu u għandna xi ngħidu ħafna m'għandniex biż-żewġ skritturi hawn iktar imma l-ewwel tnejn li għandna lesti għalikom għandna fejn niftħu immens dak li qed ngħidu biex nissudaw x'jiġifieri induru mit-triq il-ħażina tagħna. Huwa vera li biex induru mit-triq il-ħażina tagħna irridu nibdew nobdu il-liġi tagħna, l-istruzzjonijiet tagħna, il-proċetti tagħna, il-liġi tagħna, il-kmandamenti tagħna, it-Tora. Jiena ngħid li iva.
Għaliex Jaxua għalinna biex nimxu warajh. U Jaxua huwa il-kelma talla magħmul bniedem. Mela meta inti qed timxi wara Jaxua, timxi wara l-kelma talla. Ma tistax tgħid jiena nimxi wara Jaxua imma l-liġi ma tixtott. Hemmhekk mhux qed itsappab waqgħid. Waqgħid. U għalhekk aħna għamilna enfasi fl-programm u qed insemmu din is-sensiela tħallu lil ħadd taqarraq bikom. Allum ħanifqu hawn. Bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fissem il-kumplament ta' sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.